Il-Prim Ministru Robert Abela kompla jenfasizza dwar il-kalma u qal dan f'kummenti mal-ġurnalisti il-ħamis filgħodu wara li ħabbar investiment ta' 60 miljun euro f'espansjoni massiċċa tal-kumpanija Baxter li tispeċjalizza fil-farmaceutika. Dr. Abela sostna kif dan il-messaġġ ta' kalma ilu jgħaddih għal bosta xhur. Jien nemmen il-pajjiż jimxi l-qudiem meta jkollu l-istabilità politika u dal-pajjiż igawdi minn ħafna stabilità politika, dik iġib magħha l-istabilità ekonomika u dal-poplu għandu valur qawwi, dak tal-għaqda nazzjonali. Illi jista' jkollok fehmiet huma differenti, imma tista' tpoġġi madwar mejda. Rajnija fil-kentin dal-għodu. Ġifieri ħaddiema li għandhom il-fehmiet politiċi tagħhom kollha kemm huma kollha jistgħu jpoġġu madwar mejda, jitħattu flimkien, jitħattu dwar il-familja, jitħattu dwar it-tfal, jitħattu dwar l-opportunitajiet tax-xogħol li għandhom l-avvanz fil-karriera tagħhom, dwar l-avvanz tat-tfal tagħhom x'opportunitajiet qed joffri l-pajjiż u hija dik il-klima li rridu nħallu għaddejja l qudiem. Hawnhekk il-Prim Ministru innota il-politika li tuża l-Oppożizzjoni Nazzjonalista f'din il-kampanja elettorali. Għaliex għal darb'oħra resqet għall-kampanja elettorali tant importanti kemm dik tal-Kunsilli Lokali kif ukoll dik tal-Parlament Ewropew. Xotta kompletament mill-idejat. Mela ma tippreżenti b'idejat għall-lokalitajiet tagħna u għal dak li trid tal-Unjoni Ewropea, allura mbagħad tirriżorti għalli tipprova toħloq instabilità fil-pajjiż. Però li rajna kemm tallem dal-poplu tagħna, kemm il-poplu immatura, kemm ir-realtajiet tal-passat mexa il-qoddim u dak li rrid nibqa' narejna dal-poplu maqut li jibqa' jiġbed ħabel wieħed il-qoddim xogħolna bħala gvern għal nibqgħu noħolqu l-opportunitajiet tal-poplu u l-poplu tagħna xogħlu għal jaħtaf dak l-opportunitajiet jagħmilhom tiegħu u jibqa' miexi il-qoddim. Mal-medja, il-Prim Ministru kkummenta dwar l-attakki li saru fuq l-istituzzjonijiet fl-aħħar sigħat mill-laqda tal-Establishment Nazzjonista Repubblika. Jiġifieri għax il-Ministru għall-Ġustizzja jagħmel kumment li kien wieħed fil-limiti ta' dak li huwa mistenni li jagħmel, ċertament ma jinfluwixxix fuq dik l-awtonomija jew fuq l-eżerċizzju tal-funzjonijiet tal-Avukat Ġenerali. Però mbagħad kellek ħadd ieħor illi hemmhekk ngħid verament influwixxa fuq l-eżerċizzju tal-Avukat Ġenerali u tal-Kummissarju tal-Pulizija fl-aħħar sigħat naħseb tek sessaqsini jekk huwiex aċċettabbli illi jkollok xi ħadd illi suppost qed jirrappreżenta s-saltna tad-dritt jew dak li huwa sewwa fil-pajjiż l-sewwa li jirrappreżenta l-establishment li tant jiftaħar bih, illi jgħid illi lill-Kummissarju tal-Pulizija u lill-Avukat Ġenerali se jfittxuhom personalment jekk ma jsirux ċerta affarijiet fil-proċess ġudizzjarju. Dan huwa l-mod li aħna nistgħu nattakku għal verament intralċ fil-ħidma tal-istituzzjonijiet, dak huwa verament intralċ li inti teddidhom u din hija teddida ċara illi se tfittixhom fuq bażi personali għad-danni jiġifieri jekk ma jimxu skont kif inti jidhirlek li huwa tebjew ħażin. Ċertament il-Ministru tal-Ġustizzja m'għamilx hekk, imma ħadd ieħor evidentement li jagħmel hekk u dik hija xi ħaġa li jiena se nipproteġi kemm lill-Avukat Ġenerali kemm lill-Kummissarju tal-Pulizija minn dat tip ta' attakki li huma faħxija.